Il-minuta tibda issa. Giuseppe Camilleri, artist, riċerkatur u edukatur. Inti ħajtek tirrivolvi madwar il-mużika. Beda kollox minn nannu, kien idoqsa ta' stretta l-pjanu, u bat kien hemm missieri u jiena tinkompli din il-tradizzjoni ħajtek li fil-mużika. U fuq xi xed taħdem palissa? Bħalissa għandi proġett li ġej minn riċerka tiegħi li kont qed naħdem fuqha, ma xtaqx inħallha biss riċerka bil-kitba u qed tiġi sviluppata dokumentarju fuq artist Malti sifer barra minn Malta biex u għamel suċċess bħala session musician hemmhekk. Ti mużiċist attiv ħafna fix-xena lokali. Prova ninvesti l-ħin tiegħi kemm jista' jkun f'mużika li hija oriġinali li tinkiteb bil-Malti. Bħalissa naħseb li hawn perjodu xena Malta li qed tikber f'dan il-qasam u ovvjament gostu pjaċir tiegħi li nifforma parti minn din il-bidla ngħidlek. Ġiewna qed naħdmu biex nipproduċu l-kunċert li jmiss li ħajkun fit-18 u 19 ta' Novembru ġewwa l-MITP il-Belt.